Għaddejjin investimenti kbar fl-impjant ta' reverse osmosis f'Hondo u fil-ġibjuni ta' Ċenġ biex tkompli tittejjeb il-kwalità tal-ilma u reżiljenza tal-provista madwar Għawdex. Dan ġie diskuss waqt żjara f'dawn is-siti mill-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Indafa Pubblika Mirjam Dalli u l-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri akkumpanjati mill-Kap Eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma Karl Ċirja. Ġie spjegat li l-impjant ta' reverse osmosis f'Hondo jimmarka pass importanti biex jiġi żgurat li l-kwalità tal-ilma madwar Għawdex u Malta jkunu l-istess. Matul iż-żjara l-Ministri raw pjani għal aktar investiment f'Hondo inkluż iż-żieda ta' ferrovija ġdida ta' desalinizzazzjoni b'valur ta' madwar 2 miljun euro biex tkabbar il-kapaċità u jiġi żgurat li tintlaħaq domanda li dejjem qed tikber. Fil-fatt, riċentement rajna li nkunu qegħdin nagħmlu xogħol biex naqdu wkoll ir-reservoirs f'ta' Ċenġ u hawnhekk għal Għawdex għandna ppjanat investiment ta' 25 miljun euro biex inkunu qegħdin nassiguraw l-istess standard għoli li għandna Malta fejn jidħol l-ilma u anki fejn tidħol is-sistema ta' drenaġġ. Il-Ministru Camilleri sostna li dawn l-investimenti jiżguraw provvista tal-ilma sostenibbli. Tal-investiment ġab li Gżira Awċija indipendenti f'dak li għandu x'jaqsam supply tal-ilma, iżda aktar minn hekk ukoll bdejna nissupplixxu partijiet mill-Gżira ta' Malta wkoll bl-ilma biex ngħidu li qed jiġi prodott minn ġewwa dan l-impjant. Nieħu gost dal-investimenti u nħeġġeġ ukoll sabiex nibqgħu għaddejjin bix-xogħol anke fl-infrastruttura tal-ilma madwar il-Gżira Awċija. Investiment f'impjant ġdid tal-iffiltrar ta' New Water huwa mistenni wkoll bħala parti mill-viżjoni usa tal-Korporazzjoni għall-użu mill-ġdid tal-ilma f'Għawdex. Din il-faċilità avanzata se twassal għal ilma ta' kwalità għolja li jista' jerġa' jintuża b'mod sigur għall-irrigazzjoni. B'riżultat ta' dan is-settur agrikolu f'Għawdex se jkun f'pożizzjoni aħjar biex jibbenefika minn sors ta' ilma aktar konsistenti u sostenibbli.